Aħna noffru servizz ta' digitizzazzjoni ta' kollezzjonijiet personali li jinsabu fid-djar tan-nies. Bnejna studio u qed noffru servizz b'xejn għall-pubbliku jekk iġibunna il-memorji tagħhom li huma ippreservati fuq 5 formats li huma filmati, tertuqi ta' Super 8 film, slides u ritratti, kassett, audio u diski. Il-Gabriel Caruana Foundation taħdem minn ġewwa il-Mitħna ta' Ganu dim il-Art Culture and Craft Center li la miftuħa għal dawn l-aħħar 30 sena bħala ċentru artistiku. L-Għaqda tagħna f'dawn l-aħħar snin evolvit għal waħda iktar soċjali fejn qegħdin norganizzaw attivitajiet differenti minn dak li normalment tistenna minn Għaqda mużikali. Waħda minn dawn huwa s-Summer Last Music Festival. Bis-saħħa tal-fondi tal-Kunsill tal-Arti illum il-ġurnata waqafna studio għal digitizzazzjoni ta' dawn il-formats qed noffru wkoll training għal nies sabiex neqilbu minn analog għal digital u qed noffru dan is-servizz kontinwità fejn in-nies jistgħu jiġu jiltaqgħu magħna u jġibulna l-kollezzjoni tagħhom sabiex nippreservawhom għal quddiem. Permezz ta' dawn il-fondi dan il-festival se jieħu laqta iktar professjonali fejn se nagħtu ċans ukoll talent lokali ġdid jieħu sehem ma' talent lokali stabbilit u anke talent internazzjonali. Dan kollu se jkun ippreżentat fuq festival ta' jumejn. Il-fond tal-ICO ħajjejna bħala organizzazzjoni fejn nkunu nistgħu nkomplu nikkolaboraw ma' artisti differenti, ma' komunitajiet differenti u nkomplu niftħu l-bibien tal-Mitħna għall-pubbliku ġenerali.